L-Awditur Ġenerali Charles De Guara qal li jinsab sodisfatt li l-Gvern qiegħed iwettaq rakkomandazzjonijiet lil bosta entitajiet governattivi bil-għan li tkompli tiżdied il-governanza tajba u l-kontabilità. Fl-aħħar jiem is-Segretarju Permanenti Ewlieni ħabbar li l-Gvern wettaq 3/4 ta' rakkomandazzjonijiet mill-aħħar rapport tal-Awditur Ġenerali. Ma' One News, is-Sur De Guara qal li l-uffiċċju tiegħu laqa l-impenn tal-Gvern li jwettaq ħafna mir-rakkomandazzjonijiet li kienu pproponew. Din għalina hija sinjar ta' sodisfazzjon għax kull min jaħdem hawn ġew is-sodisfazzjon tax-xogħol tiegħu jiġi minn fatt fejn aħna nwettqu ċertu audits, insibu ċertu shortcomings u dawk ix-shortcomings nkunu sibna fix-xogħol tagħna jiġu indirizzati. Meta aħna niġu informati b'riżultat bħal dan fejn ħafna mill-idejat tagħna dwar kif jistgħu jiġu indirizzati daw in-nuqqasijiet qegħdin jiġu affettwati, qegħdin jiġu indirizzati, dan huwa ta' sodisfazzjon. Huwa spjega wkoll li b'din il-ħidma l-Gvern qiegħed isir dejjem aktar kontabbli u li t-taxxi tal-poplu se jintużaw b'mod aħjar. Dan ifisser is-servizz qed isir dejjem iżjed effiċjenti u effettiv. U dan huwa ta' sodisfazzjon anke għaċ-ċittadini tagħna għax aħħar mill-aħħar permezz tax-xogħol tagħna aħna nassiguraw liċ-ċittadini tagħna li t-taxxi tagħhom qed jintużaw b'mod tajjeb. L-Awditur Ġenerali qal dan waqt żjara li jagħmillu l-Membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri Leo Brincat. Is-Sur Brincat flimkien mal-Awditur Ġenerali tkellmu fuq diversi materji fosthom dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Is-Sur Brincat spjega li l-uffiċċju tiegħu ġie inkarigat sabiex jagħmel eżerċizzju ta' awditjar dwar is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni fl-Unjoni Ewropea. Qal li dan qed isir sabiex jassiguraw ruhom li l-fondi Ewropej f'dan il-qasam tan delikat jintefqu sew. Aħna li għandna l-obbligu li nagħmlu huwa illi meta jkollok ixu bħal migration jiena fil-każ tiegħi kelli l-inkariku illi nifoka anki fuq dawk li għedunhom il-hotspots fejn hemm l-immigranti ġewwa postijiet bħal Samos u oħrajn fil-Greċja u anki il-ċentri li hemm ġewwa l-Italja. Aħna l-obbligu tagħna jkun biss illi naraw illi l-fondi Ewropej jintefqu kif suppost. Huwa tkellem ukoll dwar il-ħidma tal-Gvern sabiex iwettaq numru kbir ta' rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Spjega li dan ikompli jawgura tajjeb għal aktar prattiċi tajbin fil-ħidma tal-Gvern u s-settur pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.